Quando tenía 17 años, Meta kelli 17-il sena, kont nistudja u kont naħdem. trabajaba. Kelli l-pjanijiet tiegħi. Ma kont qed naħseb xejn biex insir qassis. Imma jum wieħed dħalt il-Knisja u Alla kien hemm, jistenna lili. Y allí estaba Dios esperándome. Dios sigue llamando a los jóvenes también hoy. Alla għadu jsejjaħ liż-żgħażagħ illum ukoll. Kultant mezzi li ma nistgħux nimmaġinaw. Xi drabi ma nisimgħux għax medin wisq bl-affarijiet tagħna, bil-pjanijiet tagħna, anki bl-attivitajiet tagħna fil-Knisja. Imma l-Ispirtu Santu ikellimna wkoll bil-ħolm u jkellimna bit-tħassib li jkollhom f'qalbhom iż-żgħażagħ. Jekk nakkumpanjawhom fit-triqathom, nindunaw kif il-mulej qed jagħmel ħwejjeġ ġodda magħhom. U nkunu nistgħu nilqgħu s-sejħa tiegħu b'modi li jaqdu aħjar lill-Knisja u lid-dinja tal-lum. Ejjew nagħtu fiduċja liż-żgħażagħ u fuq kollox ejjew nafdaw f'Alla għax hu jsejjaħ lil kulħadd. Nitolbu biex il-komunità ekleżjali tilqa' x-xewqat u d-dubji ta' dawk iż-żgħażagħ li jħossuhom imsejħin jaqdu l-missjoni ta' Kristu fis-saċerdozju u fil-ħajja reliġjuża. Sia la vida sacerdotal, sia la vida religiosa.